X'kienet ir-reazzjoni tiegħek dwar li ġara ħal-far tal-immigranti? Mux rabja. Maħħaċ pjaċir bijax, mux affarijiet sbieħ dawn l-għud. Imma umani bħalna daw, sajna kun ħafna minn flokom, mux ħanajt kontrijom għolu. Imma fid-dinja kwa jizbaljaw. Għalija zbaljaw, għamna għazin, għad nżammuhom daw, għad namillar. Jien li kien għalija daw n-nis jaqbdu il-gvern u mux gvern jaqbdu jkaċċuhom il-barra daw n-nis. ħadnjana qabi kbira u għaxana niftħulhom il-bibin. Umbat jitrattawna hekk mhux tajjeb. Li għalija kaċċuhom il-barra. Jiena Malti, Malta l-ewwel qabel kollox, jiena l-Maltin naqbes mhux għall-barrani. Hemm bżonn naraw il-kondizzjonijiet tagħhom. Naħseb kellhom xi ħaġa nqarat biex għamlu hekk. Jekk baqgħu serin hekk, għandna trid li kaċċuhom minn hawn. Tħallna fl-Ewropa biex tintegra ma' nies ċivilizzati Ewropej u mhux biex tiftaħ kontinent Afrikan ġo pajjiżek. Dispjaċini għax għaddejna minna di li qed jieħdu x-xogħol ta' tfal tagħna. Qed ngħidlek bl-ikbar serjetà. Biss la qegħdin hemm għandhom jissupportu sakemm isirulhom dak li għandu jsiru. Ma mbagħad ikunu hemm ġew jisum jiddispraw. Għalija, bl-sentenza ntwaħħam il-ħabs mill-lum għal-għada. Li kieku inti kont il-Prim Ministru x'tagħmel dwar din is-sitwazzjoni? Mux nġilid anke nara kif nagħmel niequ niġġieled biex inkaċċihom barra daw in-nies. Jiena mulla identi Malta fil-għodu ħlif barranin kju ta' nies kulħadd jistenna, kull Malta tal-barranin ġiet. Kieku jien nibathom lura, imma jien nisranija. Kieku ma jgħixu hawnhekk mhux se jagħmlu hekk il-Maltin, jiġifieri sinjali ġejjin minn post li biex juruk li huma mdejqin qed jaġixxu dak il-mod. Għax hawn min jgħidhom issom jibatuhom lura, kultant ninsew li hemm il-liġijiet internazzjonali. L-istess bħalma jagħmel Salvini. Porti kjużi, li hu legali. Tisma' l-ieħor il-bravu ta' nhar ta' ġimgħa jibda jgħidlek għax daw imsieken, għax ħajtjerqu. Kieku ngħidilhom biex jerġgħu jsewwu kollox li ħarqu għamlu u nibathom il-barra. Le, dika ħolqen tal-mulej, bniedem bħalna, le m'għandi kontrijhom le. Nistgħu nkunu aħna meta kienna aħna sifirna. Missirietna u dawk li jiġu Unjoni Ewropej għandhom ċertu żmien u forsi ma jsistulhomx naqra, allura tiddispraw